Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor ta' dal-podcast Imbierek min jisma' fejn ħan niddiskutu il-ħajja Kristjana bit-titlu It-Taqbida. Jinstema' forsi daqsxejn hekk imma taqbida fil-ħajja Kristjana jkollna u se nażaminawha naqra sew. Nilqa' il-mistednin tagħna, il-Joseph Farrugia u l-Pastor Paul Mizzi fejn ħan niddiskutu dan is-suġġett. Kif inumuri il-ħajja Kristjana? Hi taqbida? Eżatt, hi taqbida għaliex fil-Bibja l-Kristjanu mxebbaħ ma' diversi affarijiet. Sewwa. Fosthom huwa mxebbaħ ma' soldat. Għaliex appena jikkonverti Kristjan jiġi ngaġġat f'armata. Ġifieri mal-konverżjoni mill-ewwel inti tiġi ngaġġat f'armata bħala soldat f'dik l-armata. U meta naqraw il-kitbiet, ma speċjali il-kitbiet tal-Apostlu Pawlu, nsibu diversi termini li huma ordnijiet militari biex tajtek. Per eżempju, għajdinna is-sielet, it-taqbida, it-tajba, jew ġiburukom ta' rġiel, jew ilbsu l-armatura kollha ta' Kristu nnifsu jgħid il-Timotju tqabad, it-taqbida, it-tajba. Ġifieri u ordnijiet hekk iqfu fil-jum ħażin. Dawn ħafna ordnijiet militari, allura jagħtuna din l-istampa. Ġifieri ma tistax ma tindunax biha illi l-ħajja Kristjana fost affarijiet oħra hija ħajja ta' taqbida, ta' gwerra, ta' gwerrar. Importanti li wkoll nagħtuha l-importanza tagħha dir-realtà. Mhijiex trivjalità, ġifieri hija xi ħaġa serissima, il għaliex l-eżitu tagħha, kif aħna nikkomportaw ruħna bħala soldati ta' Kristu. Soldat ġifieri li qed jiġġieled għas-sewwa, u kontra l-ħażen. Fatt Pawlu Apostlu f'Efesin 6 jtina eżempju ċar tal-armatur li rridu nilbsu u xi jfissru biċċa biex aħna stess nkunu qisna preparati armati għal dawn l-affarijiet. U d-domanda toħroġ kontra min qed niġġieldu allura. Diversi ħanajtek avversarji u għedewwa, indubjament l-ewwel waħda hija kontra Satana u d-demonji tiegħu. Ġifieri appena Kristjan jikkonverti jsir it-target prinċipali tal-għadu ta' ruħna, Satana u d-demonji tiegħu. Ġifieri ma jaħmilx il-Kristjan id-dixxipli ta' Ġesu. Infatti Corrie ten Boom darba qalet Satana ma jaħlix il-munizzjon tiegħu fuq l-infidili, imma fuqna. Tifhem, għax aħna konna darba tiegħu ma Ġesu liberana mill-tirrannija tax-xitan u allura il-fokus tal-attakk tiegħu fuqna. Eżatt, ġifieri ġlieda tagħna kif ngħidu f'Efesin kontra l-prinċipati u s-setat. Mhix kontra d-demm u l-laħam, ma kontra l-prinċipati u s-setat. Ukoll ġlieda tagħna hija kontra d-dinja. Meta ngħidu dinja mhix qed ngħidu kontra n-nies as such, ma kontra dik is-sistema satanika illi hemm wara s-soċjetà sekulari illi hija anti-Kristu. Ġifieri li dak kollu li jsir biħsieb li imur kontra il-verità ta' Alla u l-verità tal-Evanġelu. U d-dinja hija l-għadu tagħna. U tajb li konna din il-veduta li mhux ninħabbu mad-dinja għaliex hija għadu tagħna. It-tir tagħha anke jekk tiġi biex tbusna ħanajtek, il-bewsa tagħha hija bħal ta' Ġuda. Tbusek ma tinsiex li biex titradik. Mela allura ma ninsewx, aħna qegħdin fi gwerra kontra d-dinja. Ġifieri wkoll qegħdin fi gwerra kontra il-laħam tagħna. Ġifieri li ħafna drabi dan huwa l-iktar għadu diffiċli għaliex id-dinja barra minna. Satana u d-demonji barra minna, imma immorru fejn morru għandna l-aħħar għadu, t-tielet għadu li huwa l-ġisem tagħna, il-laħam. Dak il-bniedem il-qadim illi gwerra kontra l-ispirtu tagħna. Jibqa' jigwerra, jibqa' jiġġieled dak li jrid Alla minna il-laħam tagħna jgħidlu le. Ġifieri dan huwa għadu qalil u tajb nkunu konxi li wkoll irridu niggwerraw, niġġieldu kontrih. Fil-fatt aħna msejħin ukoll biex nimmortifikaw, noqtlu bnub fina. Meta ngħidu l-laħam, ġifieri dik it-tendenza, dik il-kalamita naturali fina illi joġobna l-ħażen u nirreżistu t-taġġib. Nġibdu liha. Tifhem, u allura dik il-fdal tal-laħam għal-kemm Alla tagħna qalb ġdida
اللي نشتقوه l-Alla u rridu noġbuh, dik il-konflitt fina jibqa' u aktar ma navvanzaw fil-ħajja spiritwali tagħna, aktar ma nimmaturaw, aktar nsiru konxi tiegħu. Eżatt. Dik it-taqbida. Fil-faġġi li tisma' minn jgħid kemm ma kienet ngħix fid-dinja, kif nista' mmur kontra, kif nista' niġġieled, kif nista' immur kontra dawn l-affarijiet. Fil-fatt għandek il-kelma tal li tigwidak u torik u tik l-armi neċessarji biex tmexxik u torik kif tmur kontra u kif taqbad il-linja tal-ħajja tal-mixja. Allora biex is-semmija ta' nifhmuna aħjar, x'tip ta' gwerra jedin? Għamlu ċara aħjar fuq għadi. Hija gwerra spiritwali, ma nistgħux ma ngħidux, u hija gwerra reali. Di mhix xi fairy tale, taf kif reali. Forsi ma narawix direttament bajnejna, ma hemm qed tiġri. Ġifieri mhix qed nivvintaw, alright, hija gwerra reali, hija gwerra wkoll obbligatorja fis-sens li inti mhix option di, jekk int Kristjan mhix option għalik, tajtara jien Kristjan. Niġġieled jew ma niġġielidx. M'għandekx għażla. M'għandekx għażla għax int soldat. Kien soldat inti tinsab ingaġġat f'battalja, f'taqbid, fi gwerra, mhux tażil jew ma tażilx. Qed niftehmu ġifieri dinha importanti wkoll u hija gwerra feroċi. Ġifieri rridu nieħduha bis-serjetà, feroċi fis-sens illi isma' mhix qed hemm xi ħadd qed jispara għalek bixuter kif ngħidu jew jitfalek it-tajjar. Imma huma vleġeġ tal-għadu jaħarqu, vleġeġ tan-nar. Naqraw nistgħu ngħidu, allura hija gwerra wkoll feroċi u kontinwa. Anke din, nafhem kultant taf inti tara Kristjani tara relax għaddej il-ħajja tiegħek, il-gwerra kontrik, l-attakki kontrik kontinwi, konxu jew intix, forsi ġieli ma jkunux daqshekk għal daqs is-soltu, ġieli jkunu attakki taf inti insidjużi sottili, imma hemm qegħdin jekk int Kristjan, jekk int dixxiplu veru mhux ta' parsi, ibqa' ċert illi l-gwerra tiegħek mhix ħatieqaf u kemm iddum ħaj, kemm indumu fuq din l-art, ħatibqa' għaddejja gwerra. U rridu nibqgħu konxi li aħna ninsabu fi gwerra reali, feroċi u kontinwa. U ma nistgħux naħarbu minnha u qas nażlu li ma nkunux jew nkunu fiha. Eżattament. Fil-fatt tagħmel tiġġib il-persuna fir-realistika ħafna li forsi qed jittama' le, forsi l-qudiem jitranġe, forsi hija xi ħaġa kontinwa tul ħajtna kollha li ħaniġġieldu. Il-gwerra tieqaf mal-mewt, mal-mewt fiżika. Mal-mewt fiżika. Allura x'armi għandna forsi nużaw, vol diri riżorsi għal dispożizzjoni tagħna. Ħana ma xejn ngħidu xi armi, imma ovvjament armi spiritwali, immaġinaw. Appuntu kif qed tgħid inti l-armi tagħna mhumiex armi karnali. Għalkemm matul is-suwa tal-Knisja ġieli l-Knisja żbaljat li qabdet is-sejf xabla fil-kruċjat u hekk jiġi dan huwa qajb. L-armi tagħna huma spiritwali. Il-kelma tal-Alla ġifieri hemm għandna armatura sħiħa li Alla iridna illi nilbsuha kontinwament biex nkunu niksbu s-suċċess li huwa tagħna. Fatt sam il-bidunet Ġesu ċanfar il-Pietru meta ħarġ is-sejf biex jiddefendih. Ġifieri dik ħanamluha ċara. Meta ngħidu l-armi tagħna mhumiex armi karnali wkoll qed infissru. L-armi tagħna fil-ġlieda ġifieri ma rridux nużaw gimmicks jew tattiċi jew ippruvaw insibu s-saħħa tagħna minn filosofiji u ideat umani, fis-sens illi meta għandek għadu bħalma għandna aħna qudiemna daw l-armi karnali huma dgħajfa wisq. Eżatt. Dadu nżommu f'moħħna li l-edewwa tagħna huma edewwa qawwijin. Dawk l-edewwa li semmejna huwa edewwa qawwijin u ma tistax taffaċċhom barmi dgħajfa. Sewwa imma trid armi qawwijin u dawk l-armi qawwijin jagħtihomna Alla. U nistgħu nsemmu silta sħiħa semmejt is-sejf tal-Ispirtu, il-kelma tal-Alla. Għaliex huwa msejjaħ hekk. Appuntu, sejf tal-Ispirtu, x-xabla. Elli biha nigwerraw. Ma nistgħux dik ninjorawha nwarbuha x'imkien għax ħammorru idna fidna. Kontra xi ħadd li huwa armat. Meta Ġesu infatti kien mġarrab mill-Satana fid-deżert, kull darba Ġesu kien wieġbu u miktub. Il-bnieda ma jiġbi l-ħobż biss, ma b'kull kelma toħx minn fuq Alla. Kull darba l-iskrittura kienet l-arma
li nqeda bija biex jeleb ix-xitan. U l-istess iridu nagħmlu aħna. U indikazzjoni għalina x'għandna nużaw. Li għal-kelma stess inut li noqogħdu forsi kif qed Epin Joseph noqogħdu nużaw filosofiji u affarijiet oħra li kważi iktar qarqu milli jgħinna. Li tagħna Alla huwa suffiċenti. Huwa biżejjed qed tifhem biex nkunu kompluti ħalli nagħmlu rrieda kollha tiegħu. Arma oħra potenti. Ħafna spiss minsija traskurata mhux mifhuma hija t-talb. Fit-talb, aħna fit-talb niġu f'kuntatt u nixxierku mal-kaptan ta' dil-armata. Ġifieri xi ħadd qal illi il-Kristjan b'saħħtu għarkub tieħ. Hemmhekk is-saħħa tagħna u nifhmuha għaliex nerġa' ngħid jekk ħammur naffaċċjaw ix-xitan, id-demonji tiegħu, tentazzjonijiet, id-dinja, l-influenza tad-dinja li trid titrasformana, il-laħam tagħna, l-ġibliet tagħna, minn fejn ħanġibu s-saħħa? Għarkub tejna fit-talb f'xirka ma dak Alla li jista' kollox li qawwina u jtina s-saħħa ġifieri t-talb u arma li kif titraskura inti ħadd toħroġ tellif. Għax Alla provdijinna mhux it-talb essaġġ lilu nnifsu l-preżenza tiegħu fil-ħin li aħna nixxirku miegħu. Infatti Ġesu jgħid li jekk intom ħżiena tafu tagħtu u jittajba l-ullietkom. Kemm aktar missiekom fis-smawiet jagħti l-Ispiritu Santu dak li jitolbuh. L-Ispiritu Santu bil-qawwa li fornina bija huwa għalina biex bih niġġieldu l-taqbida tal-mulej. Fil-fatt għandna anke pilastri fil-Bibliċi bħal David kemm kien bis-saħħa li kollha li kellu kien imur quddiem Alla fit-tempju jitlob Alla jnuna u jgwidah. Fil-fatt, id-domanda li mistoħroġ kif il-Bibja tiddeskrivi l-Kristjan bħala soldat tal-Alla. X'inhu mistenni allura minn din l-armata tas-saltna ta' Ġesu? Hija tweġiba sempliċi jekk dak li jkun jaf jirrifletti jekk aħna soldati ta' Alla l-istess dak li hu mitlub minna bħala soldati tal-mulej fl-armata tal-mulej huwa l-istess bħal hu mitlub minn soldat. Ġifieri ċertu affarijiet li inti meta tajt ismem soldat f'armata. X'inhu mitlub minnu? Number one, il-fedel taħu. Leali. L-kaptan tiegħu. Mhux hekk ma jistax ikun u ma jkunx traditur. Ġifieri dik hija xi ħaġa importanti. L-impenn li inti jekk inti soldat parti minn armata tkun impenjat, committed. Hemmhekk mhux rieqed meta suppost imqajjem u li tisar li tkun attent. Ġifieri qiegħed hemmhekk attent għax qiegħed f'battalja mhux qiegħed viġilanti. Fejn mhux qiegħed. Ma tistax torqod. Ġifieri fil-armata spiritwali wkoll l-umiltà. L-umiltà fis-sens illi nkunu konxi li aħna waħedna maħniex ħanerbħu, maħniex ħanelbu dawla dewwa. Minu konfidenti żejjed imur ġieli tisma' ċertu Kristjani qisu x-xitan għalihom xejn noqogħdu attenti l-dewwa tagħna b'saħħithom. Mhumiex omnipotenti imma potenti ma nkunux kisħin l-umiltà u d-dipendenza tagħna fuq is-saħħa tagħna. Allura għandna bżonn din l-umiltà. Li niddependu wkoll fuq il-kaptan tagħna u l-mezzi li jipprovdina wkoll li nieħdu ħsieb sħabna soldati oħra. Nerġgħu insemmu. M'intix waħdek, inti m'intix l-armata. Parti minn armata. Inti parti minn armata u dawn narawhom, nismawhom il-films, ma tħalli l-ħadd warajk, ġieli smajnija. Ma tmux waħdek u timxi fl-imkien, tattakka fl-imkien. Jekk xi ħadd ferut, ħadd tmur tissokkorri, ħadd tmur tgħinu. Jekk kien ferut u m'intix waħdek ħajġu jgħinuk u jissapportjawk. Ġifieri anke l-unità mal-Knisja lokali, ix-xirka magħhom. Għaliex l-armata għandna bżonna għax aħna ma niġġildux waħedna. Għax jekk niġġieldu waħedna, allura ħafna drabi ħansofru disfatta u telfa. Ma l-attitudni tagħna importanti ġifieri ma naffordjawx li nkunu intimidati mill-għadu. Avolja huwa qalil u feroċi u ma jaħfir Pietru jiddeskrivi para il-jun igargar ifittex il-mijibla.
Tifhem, ma jistgħux nkunu intimidati, imma mill-banda l-oħra ma jistgħux nkunu arroganti li naħsbu li kapaċi niġġeldulu bil-ħila umana tagħna. Tifhem. Fil-fatt nuru anke l-irwol tagħna d-dixxiplina għall-irwol tagħna stess biex għax ħana affettwaw il-kongregazzjoni u l-ħutna stess u fil-Knisja. Il-rebħa tagħna ġifieri hija Ġesu jrid jagħtina r-rebħa. Ekku. Tifhem. Meta il-Lut kienu waslu biex jitlu fl-Art Mwieda taħt it-tmexxija ta' Ġosuè, is-suċċessur ta' Mosè. Derlu l-anġlu tal-mulej u Ġosuè saqsih inti magħna jew kontrina. Però wieġbu għallu lemma jiena ġejt bħala il-kaptan tal-eżerċiti tal-mulej. Ekku. Ġosuè kellu jifhem illi mhux hu l-kaptan. Imma huwa l-mulej nifsu. Tifhem. Ir-rebħa hija u kisibilna u jespermija f'ħajjitna billi nerbu lill-ladu tagħna. Allura f'termini prattiċi, kif tintwera ir-rebħa jew id-disfatta tas-soldati ta' spiritwali? Eżatt, probabbilment kif qed ngħidu. Tiġi espressa fil-li l-ewwel ma ninġarrux. Ma ninġarrux mill-għadu, dik il-vittorja r-rebħa li kisbinna f'ħajjitna tidher għax inti mhix persuna li kif tiġi naqra rieħ iġarrek ma l-ewwel tentazzjoni b'xub klift, le, imma tieqaf sod, jiġifieri ma tċedix. Dan huwa wieħed mill-modi li r-rebħa ta' Kristu tidher f'ħajjitna wkoll li ma nkunux iddominati minn xi dnub. Meta għandek Kristjan li dominat minn xi vizzju u din għajduha biswiet il-qalb, tara ċertu Kristjani li huma mirbuħa. Ma rridux nippuntaw subajna, imma jekk inti għadek ħajtek fim tixrob, ma tistax tikkontrolla tpejjeb il-ħin kollu, fimt, ma tistax teleb. Fejn ar-rebħa? Fimt, nifmu. Kulħadd irid iż-żmien tiegħu, taf kif jiġifieri u ngħadru ta' maħniex qed ngħidu isma'. Imma aħna msejħin biex nesprimu r-rebħa tagħna b'diversi modi. U r-rebħa tagħna tintwera b'dil ħaġa billi ma tkunx imġar, taf inti ma tinġarx mid-dnub, mill-għadu, imma tieqaf sod. Bil-mod il-mod, bil-grazzja tal-Alla, bl-għajnuna ta' sħabek, hemmhekk nidru għax inkella x'differenza fejn ar-rebħa, fejn l-vittorja tagħna fuq il-ġisem tagħna, fuq it-tentazzjoni. Jekk kull darba ngħidlek ripetutament kif jiġi dak it-tentazzjoni taqa'. Tellif mhix rebbieħ. Ma jkunx hemm dik id-determinazzjoni, dik il-rieda li Alla kapaċi iqawwina fija biex jiġri x'jiġri il-triq tiegħi hija dik it-triq id-dejqa li twassal għal ħajju x'vera. Sewwa wisq. Allura il-ġlitu kollu ħażin, okej, jiġifieri nafuha mhux. Allura fil-iskrittu nsibu Pawlu, l-Apostlu, għaliex jiddeskrivi l-ħajja Kristjana bħala ġlieda, taqbida, ħanajdu lek. Tajba? Hija taqbida tajba l-ewwel għax hija ġlieda kontra l-ħażen. Sewwa. Dik importanti. Hija taqbida tajba wkoll għax min ingaġġana fiha l-kmandant tagħna huwa tajjeb. Jiġifieri allura ukoll hija taqbida tajba f'dak is-sens. U hija tajba wkoll għax hija taqbida favur it-tajjeb, favur il-verità. Jiġifieri u r-riżultat tagħha ħajkun il-glorja eterna x'vera. Fil-fatt l-Apostlu Pawlu taqra l-ittri tiegħu jagħti ħafna kuraġġ għal daw it-tip ħanajdulhom hekk ġlieda, ġifieri fis-sens li qed tiġġieled kontra id-dominju spiritwali bl-għajnuna ta' Kristu, bl-għajnuna ta' Spiritu Santu biex ovvjament kif qed tajt Pint Pastor naraw il-gowl aħħari ta' saltna ta' smewwiet, ġifieri hija taqbida ħanajdulek ġusta. Għal l-eżitu ta' dit-taqbida ħanamlu hekk. U deċiż jew inċert. X'tasef moħħ li semmija. L-final huwa deċiż. Fim ġifieri ir-rebħa ċerta. Kristu infatti diġà għeleb l-xitan u waqqa ċajt il-prinċipati u s-setat bis-salib tiegħu, bl-irxox tiegħu Ġesu huwa il-Kristus Victor, Kristu r-rebbieħ. Tifhem. Issa aħna il-membru tiegħu rridu dik ir-rebħa tiegħu nesprimuha f'ħajjitna, dak kollox. Rridu noqogħdu attenti wkoll għaliex dil-verità nistgħu napplikawha b'mod żbaljat fis-sens li ngħidu mela allura
la rebħa ċerta m'għandix fejn igwerra, m'għandix fejn iġġieled. Mhux hekk isek għandek tim tal-futbol li diġà jaf b'xi mod illi ħajerbaħ 4-0, mela allura jiddeċidi jgħid mela ħanerbħu noqogħdu bil-qiegħda u ma nagħmlu xejn. Ma tagħmel sens. Jiġifieri dan li gwerrar x'hawn min jistaqsi. Din it-taqbida nistgħu nevitawha. Mela jekk aħna l-ewwel nett dixxipli ta' Parsi, iva, tista' tevita għaliex kif semma fil-bidu Pastor Paul, ix-xitan mhux ħajkoppa b'dixxiplu fihak. Għalih, fimt, qiegħed hemm jekk għandek soldat. Immaġina. Biħu mingħajru xorta. U qiegħed fil-basement rieqed hemm biħu mingħajru xorta. L-għadu ma jinteressax. U kif xi ħadd qal ukoll, il-pirati kienu jattakkaw vapur, imma mhux kull vapur, kienu jħarsu biex jaraw jekk il-vapur u x'qiegħed l-isfel, allura huwa mobbi. Vapur li jgħid fil-wiċċ u avoid, m'għandux merkanzija, allura kienu jħallu għaddej. Ix-xitan l-istess, jekk ħares lejk u jarak fil-wiċċ, min tagħmel xejn differenza la qatt evanġelizza la titlob, fil-fatt jekk intix dixxiplu jola di kwistjoni oħra, ħajħallik. Però jekk int Kristjan ma tistax tevitaħ li gwerrar u tagħmel żball, int ħassir il-mira kif għadna tax-xitan. Għaliex allura dan li gwerrar ma nistgħux nevitawh. U il-final tiegħu nafu x'inhu. U hija rebħa. Fl-istess ħin dik għandha tinkoraġġina. Mhux hekk għax la naf li ħanerbaħ mhux tal-li noqgħod bil-qiegħda ma nagħmel xejn, iktar nirsisti għax naf li rebħa ċerta. Le nistgħu nevitawha dit-taqbida, u qas irridu nevitawha. Tertullian wieħed mill-Santi Padri jgħid li l-paċi tagħna hija gwerra kontra x-xitan. Paradossali tinsema, ma jasabija ħafna. Il-paċi tagħna huwa gwerra kontra x-xitan. Ekku. So, allora xi kummenti forsi tal-aħħar li nistgħu forsi nagħmlu dwar dan? Anka koraġġ forsi għal min għaddej għal dit taqbida. Eżatt. Jien naħseb kumment huwa li ejjew neħħu minn moħħna idea żbaljata. Il-ħajja Kristjana hija a bed of roses, kif jgħidu. L-idea parti verità, parti mill-verità. Il-ħajja Kristjana hija sabiħa. Fiha hemm Muslim, fiha hemm lena, fiha hemm il-kuntentezza. Imma xi Kristjani li jippreżentawlek biss dil-biċċa. Anka fl-evanġeliżmu fil-bidu u dan ħassri jagħmel ħafna ħsara għaliex. Għax inti tiġbed in-nies b'dil-idea. Stedina għall-ferħ, stedina għall-kuntentezza, ejja u Ġesu jsolvilek il-problemi kollha tal-ħajja tiegħek, il-problemi ta' finanzi, ta' saħħa, fimt? Realtà parzjali hu. Alla jberikna. Imma tajt biċċa verità, mbagħad xiġri l-dak il-povru, jew dik il-povra, illi mbagħad wara ftit isib ruħu l-mira tax-xitan. Xiġri meta jsib ruħu persegwitat, xiġri meta jsib ruħu li fih għatem dak il-laħam li għadu jgwerra, xiġri. Għatawda. Ħaj xok jaruħu xġara, mela din. Għax ma kienx qed jippretendi hu. Fil-fatt fi ktieb veru qawwi l-avvanz tal-Pellegrin li kiteb John Bunyan, fil-bidu ta' dal-ktieb hemm tnejn min-nies li jitilqu għall-vjaġġ. Wieħed minnhom huwa msejjaħ malajr idur. Għaliex? Għax da telaq b'entużjażmu. Ħafna entużjażmu tal-bidu. Fil-bidu tal-vjaġġ waqa' ġo għadira mtajna taqtih il-qalb. U dar fuq sibu qallu dan il-paċi, dan li wetni u reġa' lura. Għaliex it-tluq fil-vjaġġ tagħhom ma kienx b'rispons għall-verità, imma xoġobhom biss dak li hemm jistennihom fil-ħajja ta' dejjem. U kienet parzjali dik, u mal-ewwel intop wieħed minnhom qata' qalbu u reġa' lura ġifieri. Allura tajjeb li nżommu f'moħħna illi le l-ħajja Kristjana part integrali minna hija taqbida. U ejja nġibu ruħna ta' soldati, bil-qlubija, bil-determinazzjoni, bil-perseveranza u ma naqtawx qalbna u nżommu t-tama qudiem għajnejna li r-rebħa finali hija ta' Kristu u jekk aħna fih hija tagħna wkoll. Għandna l-istampa grafika ħafna fl-Apokalissi fejn il-xitan huwa ppreżentat bħala dragun li jippersegwi tal-mara u jipprova iwadbila l-ilma meħalqu biex jarraqa.
Malla l-mara ħada fid-desert u ipproteġija għal 1260 jum. Ġifieri Alla li ingaġġana fit-taqbida huwa d-difensur tagħna. Tisma' lil David kull darba mole inti t-torri setan tiegħi, inti r-refuġju tiegħi, fik ninħeba jien. Ġifieri aħna għandna il-konfidenza mhux fina nfusna, konfidenza fil-mulej illi diġà tagħna r-rebħa bl-irxoxt glorjus tiegħu u wedna illi iva dawk illi huma fuq naħa tiegħu mar-ritorn tiegħu Ġesu se jarafhom u se jgħidulhom offi għalik għaddej tajbu fidil, int kont fidil 50, jiena se nagħmlek fidil ħafna. Idħol fil-fer ta' siżet. Bħalissa huwa l-jum tal-battalja. Imma avolju l-jum tal-battalja qed niġġieldu bil-ferħ. Il għaliex nafu illi l-eżitu huwa wieħed tajjeb. Billy Graham darba qal illi rajt l-aħħar paġna tal-Bibbja u naf illi l-istorja ħajkollha tmiem ħieni. Ekku. U dik hija l-istorja tagħna. Tifhem. Li Alla minn qabel qed jgħidilna illi dawk li huma ta' Kristu mifdin bid-dem tiegħu. Mixtrin għalih bħala saċerdozju rjali għalih dawn in-nies huma mhux rebbieħa. Aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. U għada bitada wkoll ħajkonna il-farretti jekk aħna niġġieldu sew kif suppost ħanħarsu ngħidu ara bħalma soldat ġilura mill-battalja. Vittorjuż imma wkoll mill-qut, ma naqtawx qalbna, ferut. U dak huwa sinjal ukoll li aħna konna soldati fidili. U fil-fatt Amy Carmichael għandikun qalet darba f'waħda mill-għanijiet has thou no scar? Mbagħad komplitajt could it be you have followed from afar? Ġifieri meta tħares li ħajati jak tara daw id-daqqiet jekk le jista' jkun li inti allura qed issegwi l-Ġesu mill-bogħod għax jekk qed issegwih mill-viċin ħataqla. Stess. Ġifieri persegwitaw lili, persegwitaw lilkom. Ġifieri fil-fatt naħseb orejtu biżejjed u biċ-ċar kemm hawn dik l-idea forsi min jaħseb il-ħajja Kristjani hija ħajja faċli huwa żbaljat ħafna għax fil-fatt il-ħajja ta' Kristjan l-aktar kif għadna l-aktar persegwitaw il-Kristu aħna ħakunu persegwitati wkoll. Biss għandna l-assigurazzjoni tal-Ispirtu Santu li ħajmexxina fid-direzzjoni tajba. Din id-dinja ħażina preżenti ta' bħalissa għad tintemm. Ekku. Ix-xitan għad tkun mitfuħ fl-għadira tan-nar u jħu l-kastig. Ja konsolazzjoni għalina. U l-laħam tagħna xi darba Alla setina ġisem ġdid, rinovat, sabiħ, glorjus, illi bieħ se naqduh u fih ħangawduh għall-eternità. Ġifieri it-tmiem nafuh diġà. Tifhem għallu dik jagħtina konfidenza biex din taqbida ningaġġaw fija, inkomplu fija sal-ħan nifs. Amen. U fl-istess x'enerġija li għattik bil-qawta l-Spiritu Santu li naslu għal dawn. Pastor Paul, Joseph, nirringrazzjakom għal darbohra, il-talim li għet-tuna huwa verament talim bibliku verament sew li wieħed jista' jirrifletti fuq u jaħseb verament anke jagħmel eżaminazzjoni tiegħu nnifsu jkun jaf fejn qiegħed. Nirringrazzjalkom is-semmija tagħna, jien Ian Grek, nirringrazzja l-Pastor Paul u l-Joseph illi naqdu magħna għal dan il-podcast, inbierek min jisma'. Nistedinkom għal-programm li jmiss, sa dan it-tant, saħħa u barki dejjem f'sidna Ġesu Kristu l-mexxej tagħna. Saħħa.